Il-frifet il-lejl li normalment insibu f'pajjiżna huma xi ftit jew wisq differenti minn dawk ta' pajjiżi oħra fl-Ewropa b'mod partikolari fejn it-temperatura tinżel ferm iktar minn dik ta' Malta. Kelmitna dwar dan ir-riċerkatriċi Claire Mary Mifsud li dan l-aħħar iffokat ir-riċerka tagħha dwar is-suġġett. Frifet il-lejl ta' Malta minnhom li huma żgħar u hemm oħrajn ikbar li huma iktar rari. Li għandhom differenti minn ta' barra hija il-fatt li ma jorqdux fix-xitwa m'għandniex xitwa kifra. Il-fatt li joqogħdu fuq gżira wassal biex l-ispeċi li għandna f'pajjiżna kellhom jaddattaw għall-klima tagħna u dak kollu li ġib magħha. Hawn ilma, ġifieri huma qed jiġu adattati għall-ambjent ta' Malta. Apparti minn hekk ma tantx għandna siġar, ġifieri wkoll il-frifet il-lejl ta' Malta huma speċifiki biex joqogħdu ġodda tip ta' ambjent li huwa miftuħ, għaw ħafna bini, għaw ħafna art agrikola. Mir-riċerka li saret sa issa jirriżulta li hemm 7 speċi differenti ta' frifet il-lejl f'pajjiżna u joqogħdu l-aktar fuq art agrikola, karatteristika oħra li tiddistingwihom minn frifet il-lejl barranin. Mifsud stqarret li dawn huma fatturi li jattiraw ukoll l-interess ta' riċerkaturi barranin. Ir-riċerka tiġi preżentata ġo konferenzi internazzjonali. Meta jisimgħu fuq il-frifet il-lejl ta' Malta, tant ħadd ma sema bihom li huma jkunu interessati jkunu jafu iktar. Infatti ġieli jiġu riċerkaturi barranin biex jaraw ċerti speċi li m'għandhomx fl-Ewropa, pereżempju hemm wieħed partikolari l-kbirnet li jgħix Malta. Dan jinstab biss Malta u Sqallija it-Tunezija, ġifieri mhux jgħix Malta biss, però jgħix biss ferja żgħira tal-Mediterran. Mifsud qalet li għan ieħor ta' riċerka li għadha għaddejja u li toħloq kuxjenza dwar l-importanza tal-frifet il-lejl fil-fawna Maltija għaliex ħafna mhumiex konxji tagħha. Ngħidu aħna l-farfett il-lejl jista' jkun l-akbar alleat tagħna kontra l-insetti, mhux l-inqas in-nemus li tant idejjaq nies. Nixtiequ nżidu il-kuxjenza tan-nies għax il-frifet il-lejl kważi ħadd ma jagħti kasom, infatti ħafna jispiċċaw maqtula għax ħafna minnhom jgħixu ġol bini. U meta jsir restawr jew bini jitwaqqa, ħafna minn frifet il-lejl jispiċċaw maqtula f'dan ix-xogħlijiet. Bir-riċerka f'idejha Mifsud imbagħad se tkun qed tħares ukoll lejn aspetti ta' konservazzjoni.